In-nuqqas ta' xogħol f'Għawdex hija pjaga kemm għall-Lawċin li ma jistgħux isibu xogħol f'Għawdex kif ukoll għal dawk Lawċin li ta' kuljum imorru lejn Malta biex jaħdmu. Weġa li nħasset minn dawk preżenti waqt laqgħa pubblika fl-imġar Għawdex. Ir-realtà tan-nuqqas ta' xogħol f'Għawdex kienet diskussa waqt seminar bit-tema Xogħol f'Għawdex għalik. Fuq nett tal-aġenda kien hemm il-ħtieġa ta' pjan ekonomiku għall-Gżira Awġija. L-istess sentiment kien espress minn imprendituri ewlenin f'Għawdex li taw stampa tas-sitwazzjoni preżenti. Id-direttur maniġerjali ta' Magro Brothers, John Magro, qal li l-ekonomija f'Għawdex weqgħet lura minħabba nuqqas ta' investiment barrani. Qal li mhux ġust li ħaddiem Awċi jiġi mġiel imur jaħdem Malta minħabba nuqqas ta' xogħol f'Għawdex. Tant l-ekonomija ta' Għawdex hija żgħira u qed tiġkien illi mhuwiex sostenibbli li jkollna ċertu servizzi f'Għawdex. U allura bniedem li jrid jagħmel in-negozju tiegħu f'Għawdex isiba bitqila biex li jaħli ħafna ħin biex imur lejn Malta biex ikun jista' jinqeda biex jieħu dawn is-servizzi. Magro flimkien mal-imprenditur ieħor Awċi Michael Caruana li fost l-oħrajn mexxa l-proġett ta' Fort Chambray appellaw għal pjan strateġiku serju għall Gżira Awċija. Trid tinħoloq l-istrateġija l-ewwel. Li wieħed jindirizza verament b'saqaħ mal-art l-imma huma l-impjiegi li verament jistgħu jinħolqu Għawdex. Għadkassess it-turiżmu diġà hija kollha importanti għal Għawdex, allura wieħed irid jimraħ u jara kif din l-industrija ħajkompli tajjeba. Caruana qal ukoll li f'Għawdex inħolqu ħafna awtoritajiet u istituzzjonijiet li qegħdin hemm biss biex jikkontrollaw. Ħafna drabi noqogħdu nistennew u ħafna awtoritajiet biex jiddeċiedu u jieħdu l-pożizzjoni tagħhom. Wasal żmien li l-awtoritajiet u kull min hu konċernat irid jieħu d-deċiżjoni fuq dak li jkun hemm x'jittieħdu. Il-pubbliku preżenti semma l-fatt li l-pagi f'Għawdex huma inferjuri għal dawk ta' Malta, b'mod partikolari fil-qasam tat-turiżmu. Semmew il-bżonn li cruise liners jibdew jitlu fil-port tal-imġar bil-għan li aktar turisti jżuru lil Għawdex u jiġġeneraw ix-xogħol kif ukoll il-ħtieġa tal-isfruttar tas-servizzi finanzjarji u l-e-gaming f'Għawdex. Min-naħa tagħha kelliema l-Ministeru tal-Finanzi qalet li l-Ministeru qiegħed iħejji studju dwar il-vantaġġi u l-iżvantaġġi ta' Għawdex. Din il-laqgħa pubblika kienet organizzata mill-kandidat Laburista Franco Merċija.